Il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-ħarsin soċjali l-FSWS u l-Jut Football Association iffirmaw Memorandum of Understanding biex bnitu subin li jilabu l-futbol mal-Under 15, 17 u membri tal-istiz assoċjazzjoni ikun jistaw igawdu minn servizzi li għom minn vizzi Dawn is servizzi huma bbazati fuq prevenzjoni u għalek se jkunu provduti seriet taħdidiet u taħriġ ma' l-amministraturi biex ikunu jistaw jindunaw minn forsi ijeti minn xorb, droga jew anke l abus tal-użu eccessiv tal-medja soċjali. Il-Jut Football Association din is sena tala 40 sena u f'dawn laħar sentejn l irwol taħħa foka aktar fuq il-qasam tal-futbol u z Dwar dan, One News tkellem għal-President tal-Jut Fej, Norman Darman fejn tenna l-futbol u għat-tiqalijien l-Zazza jibqa għat-tivi. il il-l-dil-kollaborazzjoni l-naħan għamlu mal-Aġenzija mal setqa t taj perfettament għal-dawk servizzi n-iġtiju Uh, specialment uh, fil-qasam tal-futbol, fil-qasam tal-żazax u fejnem problemi li naħzbu li l-futbol jista jiftilna dik it biex nkunu f-pozizjoni li nistaw ni kontribju naħdum ma setqa Il-kap ezekutif tal-FSWS Alfred ten li landa dan il-ftajim u li għajmu aktar arfin dwar il-tiġa li -il zazax ħajja sana u għattiva. U tem -ja li fl-ħar min l-ħar il-futbol kien u għadu l-iktar sport popolari u l prijorità -um il Na, ma jaqawx vizzi li ma jkunux jistaw joħorġu minnom. Nafu illi il-futbol baqa l-iktar sport imfittex f'Malta u illi imorru fih zazax ta' kuleta. Għana d-dun kunu biex nwaslu il-messagġ biex jihdu għost b u ma jfittuġ l li jistaw bedwom l-istess sport li -hob.